ħajja trittejx ġurnata f'ġurnata u ma trix tagħmel wisq pjani u ambizzjonijiet għax jekk jiġri xi ħaġa u ma jseħħ xejn iktar jiddispjaċik. Kliem Angel Mitri, it-tfajja ta' Rodrik Zara ta' 22 sena li mit għandna rieda nhar it-tnejn li għadda war li ftit jimqabel iddaħħal l-isptar ibati minnu ġieħ frasu. Din il-ġajja u magħna ma temmitx mal-mowta dan iż-żagħżugħ. Dan għaliex wara mewtu Rodrik inaxxilu jsalva l-ħajja ta' tliet persuni oħrajn li qed igawdu mill-organi tiegħu il-qalb u l-kliebi. Angel tiżvela li għandha xewqa li xi darba tiltaqa' mal-persuni li għandhom l-organi tal-aktar persuna li kienet tħobb. L-iktar ħaġa li tal-int hija li sittejx ta' ġurnata. Iktar jien ħafna affarijiet u meta kienu ħellew spiċċaw fix-xejn ma dal-iktar ħibija. Allura din nixtieq il-ġanejx ma dak ġurnata għax forsi dik il-ġurnata tgħixha kif ftit inti u ma taħsibx tqajm ċerta affarijiet qed jittaħseb għall-quddiem. Ma mhux ħafna bogħod, għax huma dik ma jiġrix jispeċik ħafna iktar. Fatt li issa partijiet ħafna minn Rodrik qed jgħixu f'persuni oħrajn, xi tfisser għalik? Li xi mod ewwel ħadu jgħix. Għalkemm jew mhux miegħi qed jgħix ma' bnedmin oħra. X'darba tkun taf minnhom ma' dawn il-persuni? Ħafna u xejġel ma kemm biċċa ta' Rodrik, għalik jgħix naħa forse xi dan il-persuna. Tal-istess ferma l-ikbar ħabib ta' Rodrik, Karl Sheridan. Teġi ma ħareġ meta l-ġurnata, għax illum ħsaħob saħti ħadha ma tax fiħa tkun, tassi ta' madwar ta' tħobbom, u jkan nħobbu kandijax tajda, għandi ħiċċans. Ma dan l-istazzjon, it-tfajla ta' Rodrik tirrakkonta b'nostalġija l-iktar moment li tiqba' tiftakar fir-relazzjoni li damet 5 snin. Għadjomu tant kien jider, minħobu ma kienx jirja bil-klien, kien jirja bil-fatti. U jikki għalina kienet, ta' anka u kien jirja, kien jirja minħobu jirja bil-fatti u kwekku. Mr. Rodrik li u kol tkellem ma dan l-istazzjoni, jispiega li l-uniku wibel li kellu Asman Kwetaħ u kien moħħu biss fit-tim tal-futbol ta' Valletta. Asman Kwetaħ għamax xejn? Għaxħu għandab najt. Għatman kota għan xejn s-sanet. Għidun ikot t-felti għagda. Għidun ikot t-felti għagda. Rezisti għagda għum s-sanet. Maħsut minn din il-ġajja ġew Zara jiqpasiket ma tan saqsijax biex jgħaddi messaġġ il-ġenituri li għadhom it-rabbu t-fale. Għandab najt. S-sanet. Tkellimna wkoll ma' l-idoli ta' Rodrik, il-players ta' Valletta, Steve Benzina u Xavier Darmanin. Kellna ġew wara kif nejhom, nispraw li minn hemm fuq żomm idu fuqha. U naħseb bil-mafija xu issa qiegħed igawdi il-ġenna u naħseb ħaj jagħmel triq għalina għaliex aħna hawnhekk mistufin ukoll għal imsur li aħna nnissjaw il-preżenza tiegħu imma tgur li wieħed faċa qalbna. U jina kif d-dene, jom never walk around, u ma nafxu l-Rodrik nishtiqni. Mux ħajdu ma jisman zgur, u si għan ju għedder, ma għan għedder, għax xnaw zgur illi għan fxieħni u għor għadem u koll. Kik dami koli, għannet news.